16 ta' Mejju, Santa Margherita minn Cortona, penitenta, għexet bejn l-1248 u l-1297. Twildet Alviano ħdejn Terni fit-Toskana. Ta' 7 snin tilfet l-omma u sentej wara missiera reġa' żżewweġ. Kienet ta' natural li jitlob l-imħabba u din ftit sabita minn mart missiera. Ta' 17-il sena iltaqat ma' kavallier żagħżugħ u ħarbet miegħu minn dar missiera bit-tama li tiżżewġu. Għexet miegħu għal 9 snin fil-kastell ħdejn Montepulciano, titolbu dejjem biex jiżżewwiġha. Iżda ta' xejn minkejja l-frott li kellhom qatli fuq qalba. Anki f'dan il-perjodu ta' dnub kellha mħabba kbira lejn il-fqar u kienet tgħinhom kemm tista'. Kienet ukoll tfittex ta' sikwiet x'imkien imwarrab fejn tista' taħseb fuq ħajja ta' penitenza u ta' mħabba ta' Alla. Wara 9 snin ta' din il-ħajja ta' dnub, fl-1274 miet traġikament il-maħbub tagħha. Raddet kull ma kien ta' lill-familja tiegħu u biċkejken marret tħabbat wara bieb missiera. Kien jilqaħħa iżda martu ma riditx u kellha titlaq għalon it-triq. Id-demonju fessila li tinnegozja żbuħitha, iżda talbet bil-ħrara u semet bħal leħen iwissija biex tmur tħabbat wara bieb il-kunvent tal-Franġiskani fil-belt ta' Cortona u titlobhom biex imexxuha huma. Għamlet qrara ġenerali għand Patri Franġiskan li mistaġeb l-imdiema tagħha ta' l-assoluzzjoni. Għal 3 snin għaddiet ħajja ta' penitenza u it-tentazzjonijiet aktar saħħewa biex tagħti ruħha għal kollox lil Alla. Kienet issum ħobs u ħaxix ta' sikwiet u bekk ħarġet rebbieħa fuq il-ġibdiet tad-dinja. Wara 3 snin ta' prova aċċettawha bħala penitenti terzjarja tal-Ordni ta' San Franġisk. Bħal qaddis ta' Assisi kienet tiġbor biex tgħix u fl-istess ħin taqdil il-proxmu tagħha u ddur bil-morda. Hija ħabirket li teduka lil-bina li wara sar Franġiskan u wara x-xogħol kienet tiddedeka lilha nnifisha lejn il-morda fqar minn raja u b'don ta' organizzatriċi. Mal-ħidma tagħha ta' kuljum hija kienet issib ħin biex timmedita il-passjoni ta' Kristu u tagħmel ħin ta' adorazzjoni quddiem Ġesu Ewkaristija li lejh kellha devozzjoni kbira. Kienet torqod f'ċella qrib il-Knisja ta' San Franġisk fuq mejda ta' Ninjam. Kienu jiġu għandha nies għal pariri u biex tagħmilha ta' medjatriċi bejn partijiet miġġielda bejn in-nies ta' Cortona u l-Arċisqof ta' Arezzo. Kien fis-sena 1277 li semat għall-ewwel darba leħen jistaqsija xi trid poverella. I wieġbet ma rrid xejn ħliefek mulej. Wara żmien il-leħen beda jsejħilha binti u mhux aktar l-imsejkna. Waqfet sptar għal morda fqar u biex iddur bihom waqfet kongregazzjoni ta' sorijiet terzjarji taħt l-isem ta' Le Poverelle. Waqfet ukoll konfraternità tal-Madonna tal-Ħniena. Fl-1288 marret tgħix dejn il-Knisja ta' San Basilju biex tkun aktar fil-ġabra. Hawn għaddiet l-aħħar snin ta' ħajjitha u hawn difnuha wara li għexet għal 23 sena ħajja penitenti u mkebsa bl-imħabba ta' Alla. Wara mewta fit-22 ta' Frar tas-sena 1297 il-belt biħġara bdiet qima bħala bejata. Il-Knisja ta' San Basilju reġgħet inbniet b'isima u ġisimha jinsab inkorrott sal-lum magħluq ġo kaxxa tal-fidda fuq l-artar maġġur. Kienet ikkanonizzata uffiċjalment mill-Papa Benedittu XIII fis-16 ta' Mejju tas-sena 1722. Il-fdalijiet tagħha jinsabu fis-santwarju iddedikat lilha ġewwa Cortona. Fra Guanta Bevenanti, id-direttur spiritwali tagħha, kiteb il-leġenda ta' Santa Margherita li fiha ir-revelazzjonijiet li kellha.
xi kultant l-indiema u tfittxija tal-maħfra hija biċċa xogħol diffiċli. Tiffaċilita billi tisma' jew tiltaqa' ma' nies li ma baqgħux lura milli jistqarru dnubietom b'umiltà quddiem is-saċerdot li jirrappreżenta lil Kristu fil-qrar. Dawn jassigurawna li Alla huwa dak li jiċċerebla l-indiema tagħna. Li tkun maħfur jew maħfura ifisser li tħaffef il-pis, tintelab dik il-paċi tal-mulej li d-dinja qatt ma tista' tagħtina u dan iqanqalna għal atti ta' karità u imħabba kollha ħniena li jħutna il-bnedmin. Din kienet l-esperjenza ta' Santa Margherita minn Cortona u forsi hi jew qatt tkun l-esperjenza tiegħek li qed tara dan il-filmat bħalissa. L-esperjenza tal-ħniena ta' Alla, tat-tannieqa tiegħu ta' mħabba fidila u safja, hija l-isbaħ u l-aħjar esperjenza li l-bniedem jista' jgħaddi minnha f'din id-dinja. Jekk il-bniedem ma jgħaddix minnha f'din id-dinja, jitlef ukoll li jgħaddi minnha fil-ħajja li jmiss u din tal-art iddum eternità. Forsi qiebsa u tal-mistħija biex tfittex saċerdot u tumilja ruħek quddiemu fil-qrar billi tistqar id-dnubiet tiegħek, imma taħseb int li għal Kristu li jmut qiegħri fuq is-salib biex ipatti għal dnubietek kienet faċli? Għax mietu minn flokok issa jista' jgħidlek permezz tas-saċerdot dnubietek maħfura, mur fis-sniem. Dan kliem il-Papa Franġisku dwar is-sagrament tal-qrar li hu isejjaħlu is-sagrament tal-fejqan minn katakesi dwar is-sagramenti fit-19 ta' Frar tas-sena 2014. Is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni u sagrament li jfejjaq. Meta jien immur inqer dan nagħmlu biex infieq, infejjaq ruħi, infejjaq qalbi u xi ħaġa li għamilt li mhix tajba. L-aħjar xbija biblika biex infissruhom fir-rabta qawwija ta' bejniethom u l-episodju tal-maħfra u tal-fejqan tal-mifluġ fejn il-mulej Ġesu jidher bħala it-tabib tar-ruħ u tal-ġisem fl-istess waqt. Is-sagrament tal-penitenza u tar-rikonċiljazzjoni joħroġ direttament mill-misteru tal-għid. Fil-fatt, dakinhar stess li l-għid fil-għaxija il-mulej der lid-dixxipli tiegħu magħluqa fiċ-ċenaklu u wara li sellmilhom bil-kliem il-paċi magħkom, nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu, dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Ġwanni kapitlu 20 versi minn 21 sa 23. Din is-silta tikxef id-dinamika hekk qawwija li nsibu f'dan is-sagrament. Qabel xejn, il-fatt li l-maħfra ta' dnubietna mhix xi ħaġa li nistgħu nagħtu aħna stess lilna nfusna. Imma nistax ngħid naħfer id-dnubiet tiegħi, il-maħfra rridu nitolbuha lil xi ħadd ieħor u fil-qrar nitolbu maħfra lil Ġesu. Il-maħfra mhix frott it-tħabbrik tagħna imma hi rigal, hi don tal-Ispirtu Santu li jimlina b'xita ta' ħniena u ta' grazzja li tinżel bla waqfien minn ġol qalb miffuda miftuħa ta' Kristu li miet urxox talina. It-tieni nett tfakkarna li nistgħu nkunu ta' bilħaq fil-paċi biss jekk inħallu lil mulej Ġesu jirrikonċiljana mal-missieru maħutna. U dan kollu ħassejnin f'qalbna meta mmorru nqerru, b'qalbna tqila, xi ftit imdejqin, u meta nirċievu l-maħfra ta' Ġesu inħossuna fil-paċi dik il-paċi tar-ruħ hekk sabiħa li Ġesu biss jista' jagħtiha u biss. Mhux biżżejjed nitolbu maħfra lil mulej fil-moħħ tagħna u fil-qalb, imma hu meħtieġ li b'umiltà u fiduċja nistqarru dnubietna quddiem il-Ministru tal-Knisja. Fiċ-ċelebrazzjoni ta' dan is-sagrament, is-saċerdot mhux qiegħed hemm jirrappreżenta biss lil Alla, imma lill-komunità kollha li tidher fid-djufija ta' kull membru tagħha, li kollha mqanqla tisma' lat tandiema tiegħu li titħabbeb mill-ġdid miegħu li tfarġu u tterraq miegħu il-mixja ta' konverżjoni u maturità umana u nisranija.
Wieħed jista' jgħid jien nistqar dnubieti biss quddiem Alla. Iva, tista' tgħid li Alla aħfirli u tistqarlu dnubietek, imma dnubietna huma wkoll kontra ħutna, kontra l-Knisja. Għalhekk hemm bżonn nitolbu maħfra lill-Knisja, lil ħutna, fil-persuna tas-saċerdot. Imma dun jien nistħi. Anki l-mistħija hawn hi ħaġa tajba, hi ħaġa sana li jkollok xi ftit tal-mistħija, għax li tistħi hi ħaġa tajba meta persuna ma tistħi minn xejn, f'pajjiżi ngħidu li hi mingħajr mistħija. Imma anki l-mistħija hi ħaġa tajba għax tagħmilna iżjed umli u s-saċerdot jilqa' b'imħabba u biħlewwa din l-istqarrija u f'isem Alla jaħfrilna. Anki mill-ottika umana biex niżvoga hi ħaġa tajba li niftaħ qalbi maħija u naqsam ma' s-saċerdot dawn l-affarijiet li qed itaqlu tant lill-qalb tiegħi. U wieħed iħossu jiżvoga quddiem Alla mal-Knisja maħuh. Tibżawx mill-qrar. Meta wieħed ikun għadu qiegħed jistenna biex iqer, iħoss dawn il-ħwejjeġ kollha, il-mistħija wkoll. Imma mbagħad meta jtemm il-qrara joħroġ ħieles, kbir, sabiħ, maħfur, safi, ħini. Dan hu s-sabiħ tal-qrar. Nixtieq nistaqsikom, imma tgħidulix b'vuċi għolja, imma kull wieħed u waħda iwieġeb f'qalbu. Meta l-aħħar li qerrejt? X'qerrejt? Kull wieħed u waħda jaħseb ftit. Jumejn, ġimagħtejn, sentejn, 20 sena, 40 sena. Kull wieħed jagħmel il-kontijiet tiegħu, imma kulħadd jistaqsi lilu nnifsu. Meta kien l-aħħar li qerrejt? U jekk għadda ħafna żmien, titlif ġurnata oħra, mur, is-saċerdot ikun twajjeb miegħek, u Ġesu li jinsab hemm, u Ġesu huwis itjeb mill-qassisin, Ġesu jilqak għandu b'tant imħabba, għamel il-qalb u mur Eżis ħbieb, niċċelebraw is-sagrament ta' rikonċiljazzjoni, ifisser li nħallu id-dawwarna it-tannieqa kollha mħabba, it-tannieqa tal-ħnina bla tarf tal-missier. Niftakru f'dik il-parabola hekk sabiħa tal-iben li telaq mid-dar bil-flus tal-wirt, nefaq il-flus kollha fil-ħela u mbagħad meta ma kien qatt fadallu xejn, iddeċida li jmur lura d-dar, mhux bħala iben imma bħala għaddej. Kemm ħasħtija u mistħija f'qalbu. Is-sorpriża kienet li meta beda fetaħ ħalqu biex jitlob maħfra il-missier ma ħallihx jitkellem, imma għanqu miegħu, bisu u għamillu festa. U jien ngħidilkom, kull darba li aħna mmorru nqerru, Alla jannaqna miegħu, Alla jagħmlilna festa. Inti temnu dan u tiċċelebra regolarment din il-festa, din it-tannieqa mill-ġdid ma' Alla li dejjem lest li jaħfirlek għamilt x'għamilt, jekk inti tindem sinċerament bħalma għamlet Santa Margherita minn Cortona. Talba. Santa Margherita minn Cortona, fl-imdiema sinċira u l-qrara tiegħek, aħna nilmħu kemm Alla fiħnintu u dejjem lest li jinqana għandu, u mhux biss jaħfrilna u jfejjaqna inna wkoll jitrasformana f'persuni ġodda, f'persuni dedikati għas-servizz tal-oħrajn, mod speċjali dawk l-aktar fil-bżonn. U dan huwa li aħna nitolbu lil Alla bl-interċessjoni tiegħek, ħalli bħalek ngħaddu mill-mewt għal ħajja f'ruħna biex imbagħad inkunu nistgħu ngħaddu għal ħajja ta' dejjem li tkun ċelebrazzjoni dejjema tal-inħniena u l-imħabba ta' Alla għalina. Amen.